Il-fatti qed juru li l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana reġa' gideb u dan ikkonfermah l-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri fis-seduti tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li saret it-tlieta meta sostna li d-dazju fuq is-sisa fuq il-proġett tal-Power Station tal-Gass kien qiegħed jitħallas mill-Enemalta u mhux mill-kumpanija Elettrogas. Kif kien qal il-Ministru Caruana, dan meta skont it-tender oriġinali tal-Power Station dawn il-miljuni kellhom jinħarġu mill-Elettrogas stess. Fi kliem sempliċi, it-taxxa li tħallset u li tammonta għal 40 miljun euro qed toħroġ mill-Enemalta u allura minn flus il-poplu Malti u Awċi. L-excise tax ma ġietx meħlusa, ġifieri ħadd ma frank excise tax. Ejn nitkellmu hekk. Bati tal-Enemalta. Bati tal-Enemalta. Ġifieri l-excise tax qed titħallas mill-Enemalta. L-excise tax titħallas mill-Enemalta. Titħallas mill-kumpanija tiġi rimborzata mill-Enemalta. Imma l-implikazzjonijiet dwar. Ma qiegħda titħall fuq dat titkellem jiena. Jiena qed naf u inti xed fuq għal l-Electrogas mhux qiegħda tħallas ġiet eżentata milli tħallas l-excise tax qed bati għall-Enemalta. Assumi tal-Enemalta. Qed bati għall-Enemalta. Hekk xedt jiena. Le, ġifieri dawn l-40 miljun fl-aħħar mill-aħħar tal-excise tax min ħajħallashom? L-Enemalta. L-Enemalta. Alfred Camilleri serva bħala segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi mill-2006 u l-2022 meta bniet il-Power Station tal-Elettrogas u kien hu stess li giddeb lill-Ministru Clyde Caruana illi f'April li għadda kien qal li dawn il-flus tħallsu mill-kumpanija Elettrogas Malta. Min frar tal-2017 sa frar ta' din is-sena, il-poplu ħallas is-somma ta' kważi 12 miljun euro bħala dazju fuq is-sisa u se jibqa' jħallas għal tul tal-kuntratt bis-somma finali se titla' għal aktar minn 40 miljun euro. Dawn il-fatti juru wkoll il-Gvern ta' Roberta Bela prefera jagħti dawn il-miljuni lill-kumpanija privata Elettrogas minflok ma investihom kif inhu meħtieġ fin-netwerk tad-distribuzzjoni.